Buddy, Harley u Fate, tletti klieb tar-razza Golden Retriever b'missjoni importanti. Klieb li minn issa l-qoddim lan ta' ħajjithom se jkun li jkunu ta' spalla għal 3 tfal bl-awtiżmu. Iltqajna magħhom fil-jum tal-gradwazzjoni fejn tkellimna ma' wieħed mit-tfal bl-awtiżmu li se jkun qed jagħmel użu minn dan il-kelb. Tifel ġi diagnosed bil-kondizzjoni tal-awtiżmu u approachejt il-Malta Service Dogs Foundation biex nara jekk jistgħu xi jgħinuni u l-kelb tiegħi jitrejnjewli bħala Autism Assistance Service Dog. Għamlu li ċara li it takes a lot of time li l-kelb jista ma jiggradwax għax kull kelb huwa kelb għalih. Pero took a lot of commitment anka fejn jidħol il-handler, il-familja kollha, it-training intensiv li rridu nagħmlu bħala familja sħiħa, and we finally managed to make it. Rochelle qaltilna li sabet għajnuna kbira mis-Service Dogs Foundation li huma inkarigati li jħarġu l-klieb. Issa tistenna li permezz tal-kelb tagħha Buddy, il-ħajja tagħha u tal-familja se tkun waħda iktar faċli. Nistenna li l-ħajja issa bis-saħħa ta' dan il-kelb tkun iktar kalma, ikollna inqas tension. U li eventwalment it-tifel tiegħi jkun jista' jintegra aktar fis-soċjetà b'mod iktar faċli. Minkejja li skont il-liġi dawn il-klieb irdu jitħallew jitlu kullimkien għajra l-sptarijiet u kliniċi, l-om qalet li dan mhux dejjem iseħħ. L-ikbar waħda naħseb kienet meta konna marru supermarket fejn ħadd ieħor qed itfal fit-trolleys u nduru għalija mhijiex daqshekk faċli nispiċċaw kulħadd iħares lejk għax bit-twerżiq, it-tantrums. Illum il-ġurnata thank God għaddejnija dik il-fażi. Bażikament anke fejn jidħol li nieħdu l-kelb magħna kullimkien. Ikun hemm sfortunatament postijiet li għalkemm bil-liġi we are supposed to take our dogs everywhere, insibu postijiet li sfortunatament ma jaċċettawhomx. Il-fundatur tas-Service Dogs Foundation, Joseph Staffraċ, għalinna li t-taħriġ moti li l-kull kelb jiswa madwar 15,000 euro. Ir-row tagħna huwa li nittrenjaw klieb għal persuni bl-awtiżmu u diabete. Kull kelb jibda meta jkun papi, jieħu madwar sentej, u skont l-abilità tiegħu il-kelb nimmexxjaw mbagħad. Sa issa l-fondazzjoni li twaqfet fl-2013 waslet biex jiggradwaw 5 klieb waqt li 6 oħra jinsabu għaddejjin bit-taħriġ.